Dan il-podcast huwa mmirat lejn udjenza matura fejn nitkellmu fuq ħafna topics b'satas u ħamalli, fih ukoll ħafna kliem ħażin bħal u anki jekk tistaġeb faċilment titkaża jew tieħu għalik malajr dan il-kontenut ma jgħodx għalik. Il-kumplament ħudu pjaċir u ħuduh foxkemm għandkom kollha. Ismi tfakka flok il-timestamp nibdaw nużaw lila tal-hooligan. Guys, tal-li jattaraw dal-program, ġifiri għadhom ma ġewx għallina u daħluna fil-depo. U fil-lock-up. Allora, entkom tal-diran tal-program, rajtu il-program li għadda, tafu li maħna l-lum għanna is-sur Patrick Gaffiero! Part 2 jiġillu. Bella. Second coming. The second coming. Episode 2, ħalli jekk. It's very difficult to come twice. Is it? Is it? Jena mbati, man. Jena li, ġifiri, tini nofsija. Vera, ek? Fucking qotna t-lidijat il-mara mennek, li kun għajjien, ostja. Le, wara sija, ma tġiġ sew, ostja. Għad ġerrejtuħ. Jena vera mbati biex, u tipo tejt il-stjallum bir-relax l-lum s-set kontrit il-mara. Iġġerruħ titħol tejt l-għan jibdil naħxie. Bax panik, ostja. Xidwejja. Ikollok il-liba fil-penti jikun għaddu emmek, għaxafit jibqa ġej fil-wa. Ja, għalat ma ġibta inti u ħejja. Għalmu naqa fiġi. Ilek ma tħoklok zobbok. Koll-arġil edin. Alla s-jasmur kemm ignorat ġibta bidejk, ostja. Imma aħna nafu koll li inti sissa ħad pjaċir għax talja deka għomxot laħt fili kont ħad bazz l-ewel episode. Eżattament, tu. Bazz u kif nejdlek, ġan għedin għawnek ġifri tajjeb, tara li jintom għadkom għaw. Huwa importanti. Eżatt. Se jiġri fl-axħa tal-program, mandi la garanzija. Jista' jkun li ma tawnix ċans laqas ndekkuh minn fuq YouTube u tela da, u aħna qegħdin il-lokjati. Very true, Imma minn qabel. Imma minnu narawh. Agreed. Daqsek. Mela, nirringrazzjaw l-sponsors, s-Sotto Zero li juksibna bil-goodies, kull podcast li namlu, A to Z Electronics bit-tech, daw il-tablets li tana, air conditioning, laptop u ċertu affarijiet oħra, ldcasefactory.com, għal custom cool custom cases għandu, onlineintimates.com, toys tal-adulti, 5pointsgrowing.com, 18+ għal kif tista' tikkultivaw pjanta. Fire and Fork, kull nar ta' erba daw provajni ħahna morna bil-patruni tagħna bellezza kull nar ta' erba ikollhom all you can eat meat €50 biss. Black Box Pro, l-audio li jasal għandkom kollu grazzi għal-jom illa li xe prof dawn l-upgrades li qed taraw u The Barber Room raħal ġdid illi jigrum jana kull podcast li jkonna. Mela, ħanibdaw it-tieni parti. Inti satanist. Ġanajdlek liha. Bdejna l-ewwel programm bistess mistoqsija. That's the comedy. Jien actually surprise li ħareġ biha. Għax din ma ktibniex. U l-montaġ li tli kolna għax dan ma jafimx fil-comedy. U incredibly. Għasna f'kemm darba kellna meetings li PJ ma tifimx tajt il-liba. Kemmu giddi. Għara kemmu giddi fu PJ kemmu giddi. Le, illum għax għara għajdu kollox. Il-karattri li għandek inti, tant ġew filmjati, ġifiri tul taħin filmjati, li għaw ġew fil-karattri tijek rat l-ekbar ġlieda. L-ekbar ġlieda, bro. Bejmin kienet? Bej PJ u Max. Għax karan kideb. Għax u jibdejt naqbez għal da, għal-Max. We are fire signs. Jenek noħoda, dan għala ħares tal-ħar meta water sign, imma bnaqa petrol namel fire sign.
Le, aħra raqata xisbu, jena t-stru, jena għandi, anki jena marmara meta nġildu għal shape xej, just ballajat. Just we're loud as people. U PJ bħali. Lieta! Iżjed, ħafna iżjed, ħafna. U da vera l-opposto, stja, ma nħasawx najtu mi għakax, Jena nkun argument, li argumenti nkun rridu kalmi. Eżatt. Fej jidħol verità, mux fej jidħol serjetà. Għara meta nitnejjek u tkun xi ħaġa, għaddi business, man, this is a business. Għara jek nkun qed jinnafna argumenta fuq xi film. I'm loud u nirrabja. Imma business nibża minnu, għax it can, taf kif, u PJ from 0 to 100 laqas għalma il-Drexter tal-Whippy. U kellna ġlieda eżaġerata. U mod nispjegaw lek għala wara narik il-video. Eżatt. It always ends good, but għax aħna dak li ngħidlina, it's all about the intentions. Yes. Jiena nefhem li xi ħadd jista' taħrablu, tista' jgħid kelma ħażina, imma jekk l-intenzjoni u l-qalb edha tajba, tista' tgħid li trid. Kieku jiena il-mara taf kemm li tlaqta. Ma naf l-qalba it's the right place. 100%. Qed insemmu daw, intom semmejtu l-oroskop, jew water sign u hekk fuq hekk. Yes, eżatt. Daw x'taħseb fuqhom inti? Jiena li fimni mhuwiex suġġett li nidħol fih. Nerġa' ngħidlek. Ma mhux tibda witchcraft da qisu le. Min jgħidlek huwa studju ħaġa li hija prattikata minn żmien żemżem. Ma toqgħodux tidejt li jaraw Sunday Times. La Mystic Mac tajlek xi ħaġa li hija gwali għal kulħadd ta' xi taħt dik is-sajn. Bla sejli. Absolut. Studio imma bħal grade 1 titgħallem Peter and Jane. Mhux hekk. Xi tip ta' studio? Blyton. Għax studio vera hekk. Le l-punt huwa li did on to this għax apparti li aħna l-ewwel episod li għadda konna fuq il-Luciferianism. Hemm parti oħra tiegħek li it revolves around the occult. Li inti bdejtek, le? Eżatt. Bdejt, għax inti mbagħad qegħdin mbagħad ħafif l-istorja ta' kif sirt il-pożizzjoni li sirt, mhux itsappab ta'. Le. Itsappab, sorry, smajtek ħażin. Fuq kif insomma ġejt il-High Priest ta' Luciferian Church u hekk. Kemm inti kont mhux kont għadek occultist? Yes, u dejjem nibqa'. All right. X'inhu occultist as-such? U l-istudju ta' ix-xjenza tal-okkult issa dika bħala suġġetti hemm vari. Sewwa u tieħu żmien twil biex inti tistudja versi suġġetti li hemm fiha. Isru pure maths. Xi ħaġek, literalment. Isek bdejt low levels ma tal-lay levels u mbagħad rajt sejra dottorat. Vera kif star stages, Ma there are stages ovvjament, hemm ħafna diversi suġġetti, hemm suġġetti li huma bażiċi. Umbat ovvjament tibqa' tila fil-livelli tagħhom. Sewwa, u l-istudju li hemm ġi iktar intrikat. Iktar hemm xi darba the highest. Imma the highest huma hemm tliet suġġetti li inti ovvjament once you accomplish level 1, level 2, level once you accomplish Lima level tinduna li qed taħlilin. Meta tkun għamilt xi 10 snin u ma jkun żgħar xejn. Vera, eżelu. Kif kellna fl-episodju li ieħor meta rajna ċertu karattru jagħmel ċertu affarijiet. Pala kult ġifieri inti tiġi tara xi affarijiet li aħna ma narawx eżin entitajiet u daw l-affarijiet, I don't know what it is, can you? I can explain, mela le. Ovvjament fl-istudju fir-ritwal, issa hawnhekk qed nitkellmu fuq affarijiet totalment diversi. Sewwa, mhux qed nitkellmu fuq ideoloġija jew inkella xi ħaġa li għandha x'taqsam ma' fondi ta' reliġjon, hija ħaġa totalment differenti. Fejn jidħol okkult, inti għandek studju speċifiku, kif nerġa' ngħidlek is-suġġetti huma vari, mela inti għandek in-nekromanzi huwa l-istudju ta' kif inti tikkomunika mal-mejtin, jekk inti għandek demonology huwa l-istudju tad-demoni, meta nitkellmu fuq id-demoni mhux nitkellmu bl-istess mod u maniera li l-Knisja dejjem tħambaq li toqgħod tajlek għax id-demoni huma ħsiena u ħaġa oħra, aħna ma rridu niftakru li demonology in itself sewwa meta intom tħarsu lura lejn il-Bibbja nnifisha, ma ninsewx li King Solomon sewwa kien il-bniedem li kellu id-drittu li jett fuq il-Gowisha, 72 demons of the Gowisha. Il-Knisja kif talmek dejjem nerġa' nibqa' ngħid u ismani mhux qed nipprova inwaqqa l-Knisja għannejk. Kull ma t-naprofa nagħmel huwa niċċara ħaġa fejn huma forsi qed jagħtu misrepresentation of facts. Sewwa
Meta inti dana m'hemm l-ebda demonju anġli, dawn huma entitajiet. Issa, meta jinkont fuq forsi tiftakru fuq ta' Sajan, sewwa aħna tkellimna fuq affarijiet vera simili, Sajan ovvjament il-podcast tiegħu hija bbażata fuq aljeni. Eżattu. Issa, meta wieħed jara l-aljeni, ma tix toqgħod taħseb l-aljeni li qed jaħsbu li u daw l-affarijiet li narħaw ta' xjenza, imma qed naħsbu fuq affarijiet li huma ta' livelli u dimensjoni oħra, kif tkellimna l-aħħar darba fuq li jaqgħu taħt l-istess kategorija. Mela, meta inti għandek daw it-tip ta' entitajiet jaqgħu f'dik il-kategorija, mhux jaten u anġli, qed tifhem dik hija connotation li taħt il-Knisja biex għajn tagħmel diversification u tħalli n-nies beżana u ovvjament stupidi. Inti ġemma tista' titkellem mal-ispirti. Meta inti, kif nerġa' nirrepetilek tipprattika ċertu affarijiet, sewwa, li fitqaw dal-fatt nitkellem fuq nekromanzi, titkellem mal-ispirti. Iva, tista' titkellem mal-ispirti, imma mhux bil-mod u manjera kif intom jew in-nies jaħsbu moħħhom li inti dana hemm xi contact fejn ħatara xi ħaġa quddiemek u din xi ħaġa ġiet tkellmek, dak huma affarijiet tal-films ta' Hollywood. Sewwa inti ikun hemm association through ritual jew inkella through occult practice fejn taħt the right conditions ikollu communication with an exterior being. Jiena impossibbli jekk titlef iċwievet insaqsi għajnuna biex jgħin insiba. Meħa jsibilek. Sant'Antin. Ngħidu jsibilek, bidu jsibilek. Imma ġifieri di per eżempju li kollok ħares li ħallilek il-flus fit-tazza u jgħidlek biex ma tgħid Jiena il-ħares. nemmen fihom. Min iż-żopp u l-ignorant li jmur jitkellem. Dik hemm ħares, hemm storja. Smajta l-istorja. Il-ħares jiġi poġġilek il-flus fil-fucking tazza ġo vetrina. Dak it-tut feri, lej jiġi. Lex tut ferri, ma lajt snin. X'jagħmel ġitik il-flus? Dak hemm misem għalih imma. Nsejt ismu ma jekk tajt in-nies li qed ħallilek il-flus qed issib il-flus u ħares. Tajt xebajtik. Apparti dik, dik xeba dak Kristu erba' flying. U mbagħad il-flus iżurlek bebbu. Issiru li bebbux. Is-serjetà. Għandi tsiju Franza mill-li daw l-oxxati. Ġelni nidej. X'tib ta' droga tkun qed tiegħu biex toħroġ b'dik l-istorja. Ma ħadd ma jemmen Għax għal tibda fuq il-mushrooms. Raġun, sorry. Ħalla bis-seta kollha, di mhix vera, le li tajdu. Jew It's a story. It's a cult story, jek. It's a story, iwa bħal mandek il- Edha fil-stejjer ta' Malta. Eża u koll, Malta ġiri saret għaw Malta dil-bicċa xogħol, hemm waħda Maltija li tirrapporta. Ja, jmin, Jek rakkonta. nħalli l-bebbux u noqgħod ngħid in-nies għandi tazza bebbux, isir flus. Le, ta' ma naħseb jarfek Monte Carmeli. Ma taħdimx bil-kontra. Ma taħdix bil-kontra. Titkellem, u tqajjem mela, Saqajjem lek issa. titkellem ma l-ispirti u xek, etnat hija possibbli. Inti bħola kaltist. Mod ta' ritwal jew Yes, inkella yes, ta' tikkomunika. eżattament. Li inti tqum fil-ħodu toqgħod tagħmel konverzazzjoni ma' xi spirtu nefhem minn rasek. Iġifieri ma tistax tikkomunika ma' dik il-bazziti li ma ħallitlix fucking one cent fil-wirtu. Le. Daqqas nafsa ngħidlek. Imma tħallihom lili. Biċċa. Isru lek bebbux. Ma l-lem, babbux ma ħobbux. Għal-ken kuku kellu jtik biċċa. Biċċa xiex. Tista vera titkellem il-spiriti. Kemm toħodlu percentaġġ kieku? Il-min? Il-Patrick. Il-da? Biex kun jista' jkellem il-situ. Eżatt. X'percentaġġ toħodlu mill-wirt? Mill-wirt 50%. Madonna. 50%. Zom naqra, bħalissa m'għandu xejn. Laqas Konrad ta' ma jżomm Le, daqshekk. sa konna tħallih. Le, beksu, le għalit. Ħalara fej wasalna ġintlif. Ma jistax ikun. Issa żgur għal ġewwa. Kal-gvern għandawru kontrina. Kulħadd! Ħadd ma sejf din li badin jamana. Finished! U daqshekk. Tqajjem affarijiet bil-mewt u hekk. Ara, Mhux inti, tista'? Nitkellmu fuq il-prattika li hija Resurrection Magic. Resurrection Magic hija prattika li tipprattika l-Knisja. Sewwa AMORC li hija parti mill-Knisja. Ejja ma warsi mhux li kienet qabel MSN niċċetta. X'MSN. MIRC dak, skużani. Kompli, sorry. Fixkiltni. Għandek raġun. Ejja ma warsi. Ċamilna. Il-Knisja. Bravo. Thank you. Tipprattika daw tip ta' affarijiet. Jista' Anka huwa l-Knisja. possibbli 110%.
Għarsija, parti minn Rosicurians, ġifiri jeħed, umma jiprattikaw ċertu affarijiet fiħdan il-maġija umma nifissom. Ibqa ċert li din u dan l-statement ħajqlu kontroversja, ma dik hija l-verità. Issa, min irid jagħmel il-verità jemmina, minn ma jridx, juhu għalih, jagħmel li jridu. Hija prattika li tista' tiġri. Kiku qegħdin f'sitwazzjoni fejn qed nitkellmu b'serjetà totalment, aħna ovvjament qegħdin hawnhekk biex neħdu naqra gost. Ment l-affarijiet tgħid huma vera. Huma veri huma seri. Nistgħu nitlu iktar f'dettall. Sewwa u d-dettall mbagħad ħajidħol f'ambigwità ta' ħafna affarijiet diversi fej tara il-għala jien qed ngħid dan it-tip ta' affarijiet. Jekk inti tqajjem l-affarijiet mill-mewt. Sewwa, tista' tqajjem lil dik il-libazziti minn ħampattiera ġalitati il-wirta. Ħadd 50% jole. Toluri. Jien PlayStation għandi mititli. Għamil upgrade sieħbi, għawil 5. Nerġa' nilab iPhone filter, teħx kemm nuħu pjaċir, Nerġa' nilaba. Madonna. Ġiet, per eżempju, mela ħankomplu l-okkult. Hemm okkult xi tip ta' xi ħaġa tista' tabbi mara bl-okkult ġal. Inti issa titkellem fuq affarijiet ma' love spells. Eżawa. Ifimni, nerġa' ngħidlek il-prattika qegħdem. Issa, ma tidħol il-moralità. Hija xi ħaġa tajba li tagħmilha jiena dejjem pubblikament li lem hija xi ħaġa tajba, m'għandekx tidħol dak il-realm ta' affarijiet fejn titilab bil-rieda hija ta' dak li jkun li inti qed tbiddillu r-rieda tiegħu. Aħna free will hija xi ħaġa aħna ovvjament twilidna biha u hija xi ħaġa sakra tibqa' hemmhekk. Hija ma xorta tista' tagħmilha bi free will. Min? Le, ma tista' taffettwa free will inti. Yes, you can. Of course you can. U anke ma taffettwax il-free will, dejjem tista' jekk ikun hemm mara li ma tkunx tridek toqtli l-raġel, that's not free will. Dika kundanna li U dan pala love spell. What does it entail? Kif tista' tagħmel? Jekk mhux toqtli l-raġel. Nerġa' ngħidlek, ovvjament fir-ritwali l-affarijiet li tidħol fihom ikun hemm ċertu teknika. Inti you employ to manipulate the target intended. Ma tinsix, meta inti tidħol fil-realm ta' free will, mela hekk inti il-dar raġel qed biddillu triqtu. Sewwa, mhux min jeddu ma min jeddek. U inti triqtek ma kienx li tintaqa' ma dar raġel f'dik is-sekwenza li qed tagħmel ħsar lilek innifsek. Għax inti qatt ma kienet intiża li inti kellek il-dar raġel jew il-persuna. Eżattament, time and fate, inti qed tbiddel l-affarijiet li m'għandekx għalfejn tbiddel. U kultant meta tbiddilhom tiġib xi ħaġa ġo ħajtek li ma kienx intiża għalik. Ma inti qed tagħmel ħsara lilek innifsek. Dan huwa fissazzjoni ta' nies li jidħlu għalhekk jiena dejjem pritkajta u Malta u dejjem nibqa' ngħid li hawn ħafna nies li jiddispjaċini ngħid jagħtu lil maġija jew inkella l-okkult. Isem ħażin, il-għala. Għax joqogħdu jitlu f'daw l-affarijiet, jieħdu l-flus minn nies u jwebbluhom li ħamlu ħafna affarijiet. Hemm minnhom daw Malta li they do this stuff. They do, of course. U jadulu black magic? Ma le, ma fimni. Għax fil-kas tiġi Destiny ċukuniere. Da batu l-barra mill-kamra. Da sekk. Da sawa sal-mijaj. Illi ma kien kien xogħolok PJ. Mela min. Biddilta, għamilta jara. Modification għamilla. Tektar li belluza. Tajba, Destiny bol, dik tħobla lejlek jena, Destiny. Mela. Jien lejlek li tħobla. Dik il-Burger King top. Siwa. Siwa. Ostja, niprofa kem jista' jkun nżomm ċertu ostja dekor. Aħna, sorry, waqafni, kont tgħid xi ħaġa. Kont qed tgħid hemm nies li vera jagħmluhom inti saqsejthom mistoqsija. Le, so I'm genuine, danna firri ċert li hemm nies li jemmnu, imma hemm min actually hawn Malta għax barra żgur li hemm. Imma hawn fejn tista' għax anki l-ħadar ma tista' tmurrejn qalet li tista' tmur għand xi ħadd u joqgħod ikellimlek Mhux mediumsu. Mediums, prosit, mediums. They actually go and you pay. Exactly. For this shit, Ma ġifieri. tizom naqra, tmur Sorry, ma tħallas, I'm saying it shit. tħallas, għandek raġuna, jina kien ħajdla wkoll this shit. Ma inti tmur tħallas, sewan xi ħadd li qed jgħidlek ċertu affarijiet li bqa' ċert li da huwa xarlatan u minn dak kollu li qed li lek m'hemm xejn minnu. Aha. Għajħodlok flusek li inti taħdem għalihom,
Sawa, u jimlilek rasek ħafna affarijiet li ma jagħmlu l-ebda sens. Imma unfortunately, in-nies dejjem ifittxu answers in the wrong places, għax int meta tiġi f'certu sitwazzjoni li inti tkun qiegħed forsi disprat jew inkella ħaġa jew oħra, tagħmel ċertu żbalji. Sawa, jiena qatt għalhekk dejjem ngħid li bniedem li jipprattika dawn l-affarijiet u ħadna namsejni l-ewwel fuq affarijiet oħra fuq il-Luċiferjanizmu. Il-flus ma jitlux fihom. Meta inti ġa għandek il-konnotazzjoni li hemm il-flus fin-nofs, mela il-prodott li inti ħaddieħu ibqa' ċertu mhux se jkun ġenwin. Agri, vera. Money is the root of all evil, u dik vera, Ġifieri zobbi għajbi fil-mela menna. Qabli. Der-rut u kummedji, għattu l-zobbi bil-rut. Issa ħan saqsik xi ħaġa tal-li tajt dawn l-affarijiet. Aħna saqsjena l-Spooner biex jisibilna lista online ta' spells. U kif tajt inti ħafna fake stuff. Ix ħan saqsuk lista ta' spells li titseduna jekkux vera jew le, għax ma nafdawx saħta da jagħmel ħafna żbalji jiġi li jinsa jafa slajzo record ġifieri fottina. Ma nafdawx, so ħansaqsuk. Di għanna power jekk aħna ngħidu għad il-kelma, għanna power nikkastjaw spellet, tkun studjajt għalija. X'tagħmlu? Ma nistax ngħid, pereżempju jinsib tismijiet sibna aħna Spooner sabenna ismijiet ta' spells. Jekk ngħidha jien di m'għandix power nagħmellek xejn, le? Mhux naraw. Ma nafx, jien qatt ma studjajt dak dal-affarijiet. Pereżempju, Ġat inħossi it-tek-tek. pereżempju, Circulus Protectio. Dik xi tfisser, Protective circle. Proset, protective circle. Is it a spell? Is It's not a spell, it's a terminology. Okay. The spell itself, biex inti kollok spell, hemm ħafna iktar affarijiet li jridu jkunu qegħdin dik. Imma you can do a circle of protection. If you want to. Mhux jien. But mhux li tajdik il-kelma bista. Tista' tagħmilha mal-assa tal-futbol. Situ Harry Potter intom jew. Min ġabhom lockdown? Il-Spooner. Pereżempju, per eżempju, Amoris Vinsulum. Neħuħ lem. Le? Kuduħ lem. Le, Xi tfisser għanna? Għajdli. Amorus Vinculum. Kitbilna, you cast it when you want tipo blinding love. Eżatt. Min fej ġibtuhom? Min Jom, aħna daw. ChatGPT jaħxik. Jienek najdlek. ChatGPT jaħxik. Imma Circle of Protection teżisti. Teżisti daw terminoloġi kolletajt u ma words, imma kliem, imma mhumiex spells. Għanniktar, s-sejdennanti. Zob foxkemandja! Dik teżisti, dik taħdem. Sab waħda tajba fl-axħar. Dina għalilna you cast it meta tmut il-kunjata ma tal-elek xwirt. Ejwa, stja. Aħaw, u jien smajtu koll li jekk inti tajdom dak li tiġi lura tijulek. Tiġi lura tijulek, għamel, zoffox kamandja, tlen darbit u d-dimmera. Waħda t-sontu fiħa. U tkull ġossink. Ej, għadda xan konfermaw daw. Isek Razzubus. Oħra, dika ġeja minn żmien zemzem, tajba ħafna. Tara fl-axħar saber tajbin dan. Dara qal. Ikollok producer ignorant fil-biznis. Isek Razzubus. U jiġi l-Spooner dejk. Dila waħda di. Ja puftus! Ikun producer jaxxik fil-biznis! Taħalluħ. L-ostja. Levam. Invictus! Għaw, isma. Daqsek, ċaw, Nista' nitlaq jien bil-komik ma jimpurtax. La benda taħħom. Xejn. Għajmutina. Pasta rummus! Tlaqt lem jien ħallikom. Il-liba zomma xint lift, Mux bil-liba ħanaqaħaw l-stordi, ċeblu ċaħat. Jek imut. Jina stordejt, Bil-liba stordejt. Waqaf għettitjib ġejdi, għettitjib tajbi. Jekk ma jaħdem l spell, hemm xi customer care tista' ċemper. Ejwa,
On a serious note, you can do spells and they don't work. Ovvja. But- Naħseb jien, ifimni. Jifqu. Ena vera, tawa. Da isma' tu ċansa dak vera ħajmu taw. Tawa. Aw, jien żgur musa għajmek da tiġ dik il-kiss of life. Hemm ħatoqot. Għana erbajn tal-waqt. Fej wasalna mela ma nafx. Tal-customer care. Tal-customer care, Tipo, eh. you can ask for help, there are people who offer help. in this. Dial 800 ċint. Ma hemm jenna. Le, fis-sens, jekk inti, għax dak par kollox ikollok il-min jgħinek. Hemm in the occult xi tip ta' nies li tista' tmur għandhom bħala direction on what you don't to do. Nerġa' fuq online ħassib ħafna nies li jippretendu li jistgħu jgħinu. Yes. Jagħmlu ħafna affarijiet. In-nies veri li qegħdin. U kif taqra l-genuine? How do you know who's genuine? Genuine people really you don't find. You're not going to find them out in the public. Mhux ikunu qegħdin hemmhekk jgħalmu n-nies. Agreed. Qed tifhem? U speċjalment qed jgħalmu n-nies u hemm monetary connotation. Mela fil-mija, jekk hemm flus involuti tista' ma Mhux tara ovvja li xejn le, kollu tista' tinsija. useless, so. Eżatt, mela fil-mija. Imma s-saħta hija parti mill-okkult teżisti di. Is-saħti hija parti naħseb mill-kultura. Hija xi ħaġa li hija Malta Vera. fimni daqqatajn u affarijiet hekk. Ġifieri ovvjament li teżisti, sa You have the teżistix bad eye, mod- you have the eye there on your, I'm seeing on your... Ma fejn tilha bad eye. No, to ward off the bad eye. It's a protection. It's a protection That's to it. ward off. Yes. The Greek, it's a very big Greek symbol dak. Jien għandi fid-dar Yeah, kull kien you've minnhom dawk. Ġinti Montajnejn li tem- rawni jaħxi n-dar tal-bliek hemm. Ġinti temmen bihom daw li jipproteġuk vera jew just fashion di l-bis. Jiena ma ngħidlix li hija just fashion, jiena personalment nemmen fihom. Jiena bniedem li jien superstitious, ma superstitious motu maniera, loġika, mhux motu maniera li bniedem jara kollox u jibda jaħseb li kollox hija kontrih. Sewwa għax dak il-bniedem mill-liek u dak mill-liek. This is subconscious. Tifhem meta inti tiġi kif nagħmel kondizzjonat li xi ħaġa ħad tiġrilek ibqa' ċerti dik xi tiġrilek żgur. Għax hekk qed taħseb inti. Jiena darba ġifieri. U aħna. Le, di ħareġ żewġ stejjer. Number one, di vera. U di rajta bajnejja. Jiena nemmen li kombinazzjoni biss. Imma in-nannu tal-mara kien jemmen li jista' jieħu id-deni tal-mara ġo fih. Ġifieri, u mhux bil-liba, ġifieri il-mara tiegħi kienet qed tħossha ħażin. U jiġi nannu jgħidil qabel ma miet, miskin jgħidilha tipo ħalli fidejja l-lejla ħana ħodlok il-xismu, mhux bil-liba kienet Umlada King u kien ikun ħażin. Rajta tiġi. Id-dannu bejjet il-lum. Le, yes. Vera, Atletu. Le. Mux. Not on that instance, le. Mit chest infection ta' Ġesu Kristu. Għada. Il-mara l-period kella. Mem lebda ġismu. Imma he would be sick, she would get better. So it's jina nemmen li coincidence. Imma u kien very actually jemmen li Energy transfer. Għet juhu dal-energy, eżat, jimma nemmenġ. U di l-istoria edha madwar il-ħagġa li n-nis vera jemnu. Ħabba l-power of subjective thought u ma jemnu f'xi ħaġa, daqshekk dik hemm xi ħaġa demonika ġejja għax jibżgħu ħabba twemmin tagħhom. Jiena naf wieħed kien jaħdem nurse l-isptar. U di kienet titħol kienet titħol l-isptar u kienet tara dejjem kellhom statwa tal-Madonna hemmhekk fil-kantuniera, taf kif jagħmlu l-wardi dejjem ikollhom tipo xi statwa tal-Madonna dem. U titħol u ssib istatwa mdawra 180 bitħares li l-ħajt dara li x'ismu. U tgħid x-istjaġar darba daħlet natfet l-istatwa x'ħasbeta tipo ġiġi cleaner tipo nata vestwata u għamlita dawritax. Cleaners mhumiex ħafna traditionally Roman Catholics, biex nifdemu, allura għala din ma tifimx. U dawret il-Madonna u d-dim tħares lej l-morda. X'kienet jgħid fuq il-workforce? Workforce. Workforce. Tajba għed. Fimtuwa? Reġa daħlet l-ħada reġa sabita egri u bdow u dit titħol kull jum issib, titħol u sib dil-Madonna mdawra u daw ippanikjaw men, ġifieri bis-serja ta' kollha ċemplu l-qassis u ġil qassis jibirek u eżorċiżmu biex inneħu l-ispirti whatever. Insir naf. It just was a plain old prank.
kien imur xi ħadd kuljum Idawwar. dawar il-Madonna. U bella ħsala morda hekk, ġifieri, bellaħhom kollha. Insane ġifieri. Imma ġasta x'jemnu ħasbu li it was x'ismu. X'qal lek liġi, issa kurjuż. So battejt l wara. Babni xħanejda. Imma għandi 4 kumpaniji jek nixtieq nitfalhom saħta tejni inti. Isma, għamel disclaimer, ma jmux waħda minnom falli u għaxħal fija ġeħalla. Believe me. Għandina Ħajsemmijom ukoll. Hemm xi kumpanija speċifika? Għaddi Għandek erba? Waħda. Għalli xdejn dak li marriċ. Jimporta, hemm xi ħadd xini fil-aluminium. Ta' Megs. Komplix tinstiga, Tajjeb. Ma tibza, sejt il-verità, tiġik bizawqat li tkun qed tagħmel l-okkult. Jena għalija nħajt għalija personali le. Ovvjament, kun għamil ċertu żmien tagħmel l-istess ħaġa, barra ċertu żmien tiġik il-biża'. Sewwa, forsi fil-stadji inizjali, meta tkun għadek bdejt u nies ħaddieħor qed jagħmel ħaġa oħra. Jien ma żax nifhimha kif in-nies jgħidu jiena tallimt, minn fejn tallimt, fuq YouTube u ma fuq xi ktieb. Tajbaw. Ma tantx tallem sieħbi. Qed tifhem inti biex titgħallem ikollok xi ħadd qed jgħalmek. Mentoring huwa. Mhux hekk, mentoring is very important. Imma xorta jaqpa dangerous l-okkult tal-volja tkun espert fih jista' jiġi dangerous. Yes. The truth of the matter is yes. Dejjem. Huwa dangerous dejjem. At all stages of your life is dangerous. Ek jaħxilek il-premium tal-insurance. Ħanajdlek tiegħi tal kif ħareġ mis-saqaf wara sieħbi. Ikun Speċjalment wara l-accident. U possessions hekk, per eżempju, possessions daw fiera jsiru. Fimni, mhix ħaġa li anke l-Knisja temmen fihom ma ħafna każi hawn Il-Knisja Ma Ma- jfissirx li ma- għax. Le, ma żomm nara, ma jfissirx nitlu fil-suġġett. Huma affarijiet li huma possibbli, ma tinsix li there's a very fine line between possession and mental illness. Ma You tifhem. have to distinguish between mental illness and possession. Ifhem jekk il-Knisja temmen fija vera żgur, Le, ma żomm. Għax that's a very good. Example. Eżatt, X'in il-kelma? tgħidilniex dik għax temmen fiha l-Knisja. Għax temmen fija U timmen mindu se temmen f'dak li jemnu l-Knisja. Jiena ma ngħidx jiena nemmen dak li jemnu l-Knisja li qed ngħidlek hu li there is a very good authority sewwa speċjalment meta jidħol fil-realm of occultism and fil-realm obviously of possession. Li ovvjament hawn każi li huma ġenwini, sewwa anke hawn Malta stess li huma recorded, fejn inti ovvjament teħed gives you credibility. Dil-autority li semmejt, dit toħroġ il-permessi biex jisir l-okkult u hekk ġifieri jew. Permessi. Mela fejn qed tlemtija jew. Il-Kunsill u hekk. Il-Kunsill. 20 euro u hekk, per eżempju. Ħamma l-liċenzja. Licenzja, għandekom licenzja, għandek mela. licenzja vera. Mela. Militi, minn licenzja, vera, Kif? t-tnejk bija. Mhux ovvja. Le, għarajt, il-merċ licenzja, li taqbad u s-sir, X'issir? okkultist. Ma żomna, reġgħu spjegalek. Tistudja, iwa, fajn. Mhux se tagħmel, fimni, mhux se tsir okkultist għax timmur tara l-YouTube joqra xi erba' kodba. Eżatt. It doesn't work that way. Dina il-prattika tiegħu mhix qiegħda hekk, inti tikollok il xi ħadd li ħajalmek. Sewwa għax inti meta tiġi assi u no u l-affarijiet imorru ħażin tiġi ħadd għandu l-esperjenza li joħorġok minnhom. U da b'xej ovvjament mhux se tħallas lilu għax jekk iħallas li jekk ħatħallas li ħatħallsu da. Eżattament. Dik hija ħaġa ġa samnija kemm il-darba. Eżatt, Kemm il-darba ma tinti għandek. zobbu, ġifieri. Għalax, konna nennu business. Daka tafu li l-Indjani ġifiri vera ġu posseduti. Għala. Ma nafx, jina ġast nedlek jina xieġri wara nikol ikla għal tika masala. Għax namel laħda jisni possedut fuq l-lok naħra taħti. Jien dik li jatnajt, sajra t-nassumi? T-nassumi li. Zom, ġifiri inti l-xjaten kollha toħroġhom. Dak il-ħin wara tika masala. Minu ma d-demonji, għax Lucifer jgħidu li huwa wieħed mid-demonji, le ġifieri. Ħana ġraqbet fuq l-fil-inizem, ma li mu ma d-demonji, jem daw li għodu jisemmu xie seba għandikun kemedi. Seba. Kemem. Għandek Iktar. Tinka futbol. Ta' keep kompli What are your 4 names jgħidu l-exorcist? Mux hekk. Le, 4, sorry, għandek raġun. Xem for. Tista semmijom le xin sejtom. Ma inti ta' ma tafhomx ismijiet għandek Leviathan, Satan, Lucifer, u Belial. Belzebubu, ek. Insomma, Beelzebub is a different entity altogether. Le. Tinki Crown winki Princes. dipsi lala u po. U Paul, daqsekku.
Aw, l-aħjar wieħed pow. Dak ħallih. Xid, wejja fika, mustja. Illi ma kemmu tajja il-PJG li xkur maħda jahra ġazdija. U da kif jazlek meta tiġi possedu, ta' kollu xi katalogi u xi ħaġa, Eżatt, arbos, literalment. JD. It-sija ta' JD. Jazlek jew You have to invite him, I would assume. Man lebda nfitu għaf l-affarijiet, inti possession happens when there are gateways that are open. Aha. Gateways that are open kun drug addict nis li jtħallu ċertu affarijiet fihom infushom li jagħtu dik l-opportunità biex jiġraw l-affarijiet. Eżatt. Sewa? That is the real truth. Pala gateways that are open, meta jkollu sej li dilu jinfetħu l-bibin. Mela. Jitru mal Posseduti jkunu. U mal-ewwel jitru kif tiftħilhom. Kif tiftilhom? Għax hemm ikunu Kont jistennew. U jekk tkun possedu da sick leave. Jot? Le. Jew ta' unpaid. Unpaid tittieħdu. Irdu nagħmlu referendum fuq għadi. Jalla kemm biżejda. Mux tajb, mistoqsija tajba, u vera, vera. Daw Taffet id-demoni. one nies. Xirja, sorry. Taffet one nies. Fil-ma sens. Għaxek inti għalla ċempelsi ku għallu possedut. Iżob, biex ma sax namela din. Le, nipruvawa. Li għam li pieċi t-prova xej. Taka, issa fuq il-issa ħala minn nitkellmu fuq il-mainstream media u l-possession u daw l-affarijiet. Daw, dejjem u dejjem, ġifiri, dejjem hemm ħessil eżaġerat. Qatt m'hemm possession ta' demonju all right. Dan possibbli kulħadd. Namħat tipo, bonġu, good morning, kif inti? Namħat jgħidlek hekk m'hemm xorta jdej. Bonġu, kif inti? M'hemmx demonju all right, osja kollhom żebel daw. Kolla rridu jaħxu l-qassisin u jiddaħlu l-kurċifissi fej postijiet. Vera, m'hemmx demonji da. Daħluhom. Ma nafx, jiena bil-film zet ngħidlek. Softem. Le, Jiena ħafna films int. Semmek biss nifhem sewwa, jagħmilni ċarisma li aħna minn day one ma nifmu fucking f'xejn li fil-kazzati minn day one għax hawn min jiġi jgħidu naw. Intkom miskom tistgħu tidara affarijiet. Men, le ma nifmu f'xejn, zero. Hemm good demons, can you be possessed and get better? Possessed and get better. I don't know. Il-kelma nifisa possessed ma tantx xi ħaġa Imma pożittiva. Is there a positive thing, positive side of it, as in, wara, forsi il-kelma Jena possessed. tajja, per eżempju, kiex ġifiri, ma tiġ posseduti hija kelma negattiva. Imma Negattiva, għamluha inti jekk inti qed titlef. Sewwa l-identità tiegħek jew inkella kif nitkellmu l-free will għax għandek xi ħaġa li tikmandak. Ma nasbix ħaġa tajba le. Imma jekk jiena nixtieq nitgħallem il-pole vault. X'tagħmel? Nitgħallem il-pole vault. Ma se jistax tagħmel? jidħol demonju fija. Dajx kemm taqbes. Min jitla mal-ħitan. Mhux pole vault biss jagħmel. Tajjeb mela jkun possedut Sirjan. Bomba, da. Sirjan jitla jkaħħallek issa. Tidħol! Sajd! Sajd, inżel mela! Għadna nisbaħ! Lestiħulek f'sija l-flet. Il-lastja, lastja. Għadda ritratti prova ta' dal-krimini li għed jisilaw ġewa. L-ammont ta' shorts li hemm spoon. Inti għamilt ġimma ma milċej editing ħabba l-eżami. Kun ċert li t-tifqal għalla b'daw il-shorts għax għanna. Għalax tafx, il-fossos imbiħu. Jek jina xina noħorġu daw il-shorts bil-advert għal-għed, għax għet najdek għanna naqa kontenut bil-bajt iż-żejjet u stja. Ej, wasa. La mana. U daw, id-demonji, kolla. Daw ġveri kolla ipejpu d-domorir bla filter. Roli għas JD l-lum. Xej. Għax
Għanna bżon break, mela. Le, break. Ux, le, Għazzizna nalla nħidu break. Nħidu break, zaħi. Għax ħabba dil-ħagġa tal-possession u ekk, whatever. Għamilna naqa research, u kien hemm waħda li tifhem naqa f'daw l-affarijiet. U morna sanda, għamilna film di teħx dejk apparentement, biex inti jak teħx. U ġiri, tafek inti ma tafix naħseb għax she's a bit old. U saqsejni għax taħseb dwarek u dwar xasbu bazzikament in-nies fuqek li fett il-bad reputation li dejjem they bestowed upon you, essentially. Vera tifel sew jaħasra ma nistax nifhem għalfejn il-ġirien kollha ma jaħmluħx il-Petri. Rita taħdejna qas tilħaq taraħtant id-dum trotzra li pritafawha fil-waiting list biex ibidlu la spallita. Ġewi tal-ħaxix għax joħroġ mill-ħanut idum jobżu għal-wiċċu. Tu tiskanta kemm jiġi leq il-ħaxix bil-bżieq, imma vera żejda miskejn, mhux veru. Jien ħaqda s-salib f'20 sena qatt tindilli mal-fajn u l-fħalli. U qatt ma rajt falka li falka daħħalu li sal-istonku ejjelox ma ma jqum lex. Ta'ajn ħażina minnu. Ux jisset isma liħor min jisimak u Patri, Filji, Spiritus Sanctus. Vera kien hemm dik id-darba li dak ir-raġel ipparkja qudiem il-garax u kombinazzjoni l għadan tal-attilja nfafet jtajru l-materja u miet. U kien hemm dik id-darba li dak it-tifel ħarġu surbaħ ta' nofs u l-għada qabditu l-bsola konverziva u kombinazzjoni miet qabel ma tara l-jertu. U ma ninsewx dik id-darba li l-ex tiegħu tilfet il-ġenituri tagħha kombinazzjoni dakinhar li telqitu. Imma parti, jek vera ma nistax nifhem għalfejn jgħidu li jisħettu il-sinin nies kemmu ħażin, kulħadd moħħu f'ħadd ieħor. Iva merba, reġgħet inxat kemm il-lostrent injuranta. Mhux taf xejn barrik ir-raġel. Miegħi. Fidila talla. Fejja dora xetana ma najdilkomx. Sawa jajdu fuqkom ta' pajtu bacon. Zis! Ekta tu għasempju l-lujietkom jaqatta zibel! Ħajilħaqkom xalla, meħta ħajimidilkom xaħat mill-familja, Ma kaffjeroq battu miskin raġel sewtant? Li ma tinħal il-kom xiddar b'satas! Għala vera program tal-Amel, mux tabsej ma jprezentax Pen Kamil. Tadi għala zobbi PJ, tadi jiena ħaniħu ċabċib. Tadi għala zobbi ħaniħu ċabċib. Issa, għanna wednijom. Għadil xajtaw, guys. PJ is-soltu, fucking killer, skit, killer everything, proset PJ ġbid. Dejħa tejdilom l-istoria xiex kienaw dik il-ġlida. Iġġida fuq dik kienet. Iġġida fuq dik kienet. Dik Ouija borda. The name is perfect. Fucking perfect. Fidej il-senjur. Tana ġilidna. Għaxien għal-PJ jetlu. Etlu tingwetax issa Fredit kem namel naqa voice over minn taħt ta' leħnek u għek biex nġibuna iktarek. Għalli le ta' nsa, għalli le. U from there, from LA, spiċċattu foxxillu bomba! Kważi, ma mux vera. Mux vera. Ma kienet ez gran. Leba kem. Għajma. Għajjena biex għamilnijom bieċa xorta. Ħafna, Tafx ħesil, man. Anki jena biex neddetjaħ mit-8 jessa s-sieta fil-għodu għamil biex namel daw u siħibna tal-Magics tal-episodju għadda. Meta il-mutu, ħat ma jaf ser jiġri sewa. Issek f'dak il-kas inti tmut. Titla u sip il-ġesu. Xħat għamil bulli? Mux ħagġa tajba tkun. Tajba ġi għalija. Ġibit taħseb li he's okay with Mela.
He's Eat okay. feet. Eat feet. No doubt. Oh, di. Ma dan għajlu jgħid. Di blasphemy naħseb Le, għal-knisja. so- Għal-knisja. Ma għalli dejja tipo, if Ġesu dejjem, if you're nice guy, man. Jena, issa, ħammur nejt l-ommi fuq għadi. ċa tajdilla. Ħammur nejt l-ommi fuq għadi. Smajna, Naf- jibba t-istorja vjena. Naf, I think this is a big thing. Hemm ħafna nis li jemnu ħabba just in case għaw Malta. Iju. Jaqbillek inti xiex differenza tagħmillek imbilli ma temminx. Taf kemm darba smajta di. Ara, jien namel ta' Mhux aħjar temmen just in case. Jiena namel affarijiet just in Mhux hekk. case. Jiena Għaxu namel- għamil just in case. Just in case, per eżempju, dik tal-laħam, meta sħabi morru fakin jiklu l-laħam, nejt. Fejn just ti koll in il-laħam case. int. Fire and fork. Siplata xini. Inta l-barbecue zettaj ta' ġimma kbira. Eżatt, il-barbecue su għek tal-ġimma, ma mux ma sħabi ju, just in case. Għax jek tgħid li mur nikol biċċa fakken ribaj mux ħanajdlek le, ma murx dakin għaru. Just in case. Ġi inti ma tagħmilx affarijiet just in case. Tagħmel barbecue fil-ġimma kbira inti. Tagħmel barbecue fil-ġimma kbira. Jiena mit tifla just in case. Vera. Just in case. Smajna di storja vera li jettinna enti. Smajna li vera darba ftaħt bib bxaħġa. Edinna kif kienet l-istorja. Konna laqna bib ta' restaurant, għalaqna l-bib, so ċwivet nsajni jom ġowa, ġla kellu lukket. Għalaqna l-lukket u ċwivet kienu għedin ġowa. Issa, musa nidħol dettali, so ma kien hemm nies miegħi dak iż-żmien, ovvjament ħaddiema tagħna, u ċavetta differenti nfetaħ il-lok. So nidħol fit-teknika ta' kif ukoll mhux fatta, imma deħed l-affarijiet. Ġib l-okkult. Da sekku. Imma zom. Għawa. Min se niftaħlek xej, naħħi minn rasek. Le, di true story. Di naħlifilkom true story. Konti għad bil-qeda fuq is-sufan tiegħi. Nisma l-bib ċik jinfetaħ u jidħol li ta' taħti. I'm not fucking joking, bisser imnalla ma konċa tinsawat il-mara. Użgur. Imnalla. Mux bil-liba jidħol fuq, għalli għaw fej il-liba ġejt. Etlu ma nafx, ta' brother, imma mux jgħat supposta, użgur jena. Inżilt u bieċa fetta tijaj ftaħt il-biba tijaw u koll. Kombinazzjoni minn xtara s-serraturi u għamilom, naħseb inserta xi dinja kena mux bil-liba ta' tħalna u biddel is-serratura, jimma biddil ċej, teknikament għad jista jessaqna ħajda. Imma vera daħħalġu fija u ħat l-ikbar għata ta' ħajdi. Mux forsi ħabba fekk. Jista' jkun. Jew xi sieħbek tal-okkul da' bella. Jista' jkun. Ma nafx m'għandix idea jiena. PJ, mux għadda, t-tux għassi ma smajt. Le, Ma smajtiex li għal. Le, ma vera, bellaħni ta' vera. Sorry. Ġiviri. Ma, di ċem xie teknoloġija fl-okkult u koll, ġiviri, per eżempju, nafantkom xie appi u ek. Ma nifem. Ejjem pupi u xar u għada. fuq l-Apple. Le, ma għax it-stoħax, l-okkult, it's very, minn kollox, once again, bl-ignoranza tijaj bil-mainstream media li jena ġejt għala mallem. Dejjem jow bil-forsi tuħu jow xi xara ta' xaħat f'dal-kas tituħodlu Tufa. Skalp. Jow xi għadam ta' xi tiġiġa, jow daw l-affarijiet mbagħad waddabhom ġopot u hekk. Ħadd m'għandu xi tip ta' SD drive jew xi ħaġa li tista' toħodlu l-affarijiet mill-kompjuter u taħxi hekk. Possibbli bħajtu daqshekk Antekwati. 1400 vera. Għat ma miltu upgrade, Upgrade ma sar. Iġi l-spells u ek, edin ġo kodba. Memx website jow ek, xej. Nostja xej, madonna. U ġor il-ktib, għasti xej. U jekk iddaħlu ġo per eżempju ġo basket ta' Spider-Man u hekk bal tal-iskola jiġi jaħdem aħjar il-ktib. Dejjem. Saħħara jeżistu, ma dinti ma tiġi saħħar. Għax ta' sew, ma saqsajnieh, ma tiġi saħħar. Le, ma sħaħar jeżistu. X'jagħmlu daw xogħolhom, ġifieri? Kunu nis li jippratikaw il-maġija, kif għadek kem semmejt inti. Allura, case in point, inti, le? Mux saħħar tiġi. To a certain degree. Jina studjajt l-okkult fil-diversità tijaw kolla. Saħħar normalment nitkellmu fuq nis li konna nitkellmu fuqhom fl-antik li jippratikaw per eżempju spellwork.
Tifhem daw l-affarijiet li dekkem semmejt inti fuq xarta u għadam u affarijietek u jagħmlu the old wives' tale fej jagħmlu ċertu spells. Ġinti għam t-tissaxħar mela m'għandekx liċenzja biex jissu. M'għandix liċenzja jien. Li xkulpa d-dar tipa. Di u di vera. Sama nistanzu. Kemm idumu biex iġibu għal iżgub bħalissa. Imma kemm idumu biex iġibu għal liċenzja di Jiena xem idumu tastja biex iġiba. Memx forsi hemm xi rekit? Tal-liċenzja. Ajwa, bħalissa problema. Bħalissa problema. Tista' tkellim li xaħat biex iqabbiżni. Ma naf il-ħadd. Kiku inti l-fakab li mux kupa tissu. Kollu bżon tixtri xie Dyson. Xie vacuum cleaner enormi għazad biex għax kupa ma tifilħekx li l-ek zgur. Tista fucking tinsa. Insa. U dinti li jmiss. Jena xie għarfej. Issa, tal-li aħna tkellimna fuq l-okkult u fuq ix-xar u whatever. Hemm xi forma ta' sacrificial stuff that goes on in the occult. Għaxan tarom for once again bil-mainstream, tipo jkun hemm xi spell, you have to sacrifice a goat, a this, a that. Ek ġibuhom, le? Hemm xi tip ta' sacrifice. It's a mainstream media against sensationalization of things. Agreed. Mem dak l-affarijiet ma jitlux fihom, ma jeżistux. Not true. Il-morning after pill xej ma Morning after pill xej. Tinsija. Ma torċ. Tek ħatif sensi, kuta qbizos. U abort le, laqqas. Le, Ma torċ pala sagrifiċju. ma tarax. Xej? Le, Għallija kieku palissa boomine, il-occult industry. imma Kulħadd jitlem u jfaqqaħħom. Iftaħ kriżi, ħana għamil ta' titini idea ħattajbin da. Business kbiru. You hit two birds with one stone, no? You sacrifice. Jekk iġġarjek fis-sink u kol dik tiġi sagrifiċ. Jekk ġarjek fis-sink. Di jentajtilu. Le. Aj, ma jena jgħajt, ġifiri, jgħajtuni l-lum. Għanna loba namlu, għajew. Mela għanna l-loba, mela zguri għanna l-loba. Għanna loba lik. Għadet t-introduċi jent, Max? Issa di il-loba. Tal-li aħna konna din fuq il-sistema tal-okkult. U tistax tqajjem bil-mewt jew le, aħna ħanamlu loba. Di ħansemmuha il-min ħatqajjem il-mewt. Ħanġibulek ġiex nies personalitajiet u inti tittażel. Kiku għandek il-poter, just you click a finger, il-min ħatqajjem il-mewt. Ġifieri daw b'xi mod jew ieħor mietu. Daw, okay, mejtin. U ħantalaw, ħanibdaw. Peppi Azzopardi. U Salvo Malija. Il-min ħas salva mill-mewt. Peppi. Who are going to resurrect from the dead? Peppi? Għalix. Għaxek. Ek, tħobbu l-Peppi, jew jera. Il-Peppi. Jow tobot l-lil. Ma daw taf għalix Taf għalix mejtin, daw? Għalix mietu. Għax il-karriera fit-televizjoni tagħhom mietet. Mietet, għandhom karriera mejta palissa. Ġvinti il-Peppi Il-Peppi tażel. Il-Peppi nażel. Anki b'dak il-look suggestive tipo. Il-Peppi nażlu, għarajt. Ġibu li mis ħanaraw daw. Jow il-Stanja Navarra, jow il-Jason Azzopardi. Stanju Navarra. Stanja Navarra? Dejjem. Daw mejtina l-attenzjoni jitnej li huma. Let's face it, ġifiri, għax kem jixxibu ostja, għamda jistu. Vera, Jara jixxibu na. Ġifiri, issa, li miss għanna Leiden u l-Mad Black. Daw taf minn huma? Daw local artists. Mad Black. Mad Black? Taf minnu Mad Black. Imma Nice t-nej guy. mejtin għal-zob. Għazzo. Miss. Ella, ma vene miss. L-ispuna li mux ek rridu nġibu. Għanna wieħed mill-Etiopja, miskin, u għanna l-marka mill-ler, jel minn ħat għajjem. Tal-Etiopja. Daw t-nej mejtin bil-ġuħedin.
Għabba l-istoria. Ġara apparentamenti jirrikatta l-balla nisa l-balla flus. Allegatament. Skont ċertu nisa Għadkom avukat tajjeb. Ejwa, ta' Tajjeb nispera. Let's hope so. Li miss? Jow il-Clintess? Jow il-James Mercury mifsud? Clintess. Clintess? Daw ġast it-nejħ zina mejta. That's pretty, as in palakant. disaster. They don't know, I'm sorry guys, guy, morru xil-lessi, xaħġa ta' xaħġa, jem ma nafx nisfen, ma noqoċ nisfen. Mux bullying, imma vera, Ma mux t-bulja, lekka jifjiri noħxon, ma noħx n-pretendi n-nisibulja. imma ma mur il-ġim, bradaru. Għali, ju, jien għandi bżon, jek daw juġu jajruni, oħxon, għanajdilom għandkom raġun. Imma insomma, you're happy? We're happy. You know it. We're happy. Ej, kleb joret. Il-John Suda? Jow, l-Adrian Zammit. Il-min? Zammitta. Il-Zammit? Mala. Da għalfej taħseb li jek. Mejtin għalxiex. Jinna Da fajn. mejtin għal-mara. Għal-mala. Nej li huma, brother. Wieħed inkollu jgħid kemm jarda lo xuxu liħor. Attur tajjeb. Għanna l-J-Joy u l-Joseph Armani. J-Joy. Għal-J-Joy morru? But they all right, t-nej kienu fuq show Nej ħaramejti. Daw ikunu ħafna ħajjitom mamlu ħaramejtin, tista ma tara xejda u t-nej, 100%. Mela. Il-losdi. Tajba kienet, Patrick, vera ħadna pjaċir, men. Tħaqtu intom, emmora. Mela. Da, sibna wieħed minnhom qed jikpi, mhux biċċajt qed ngħidlek ta' point. Però qabel ma nitilqu. Għajdli, love. Daħnek. Iva. Għajdli. Signorina Ouija Borda. Reġeġej. Reġeġej, edilna hello. Għaw biex imlejtuni, spuneri għaw ditijak, sewa jgħidu fuqek, ma tistax tara xieħa, po għal-wicċek. Ma konċ taf imma spuneri tomma ta' bħanana tijak, proset, top il-full. Sorry ta' għed fadlina ħafna għax it-tifla batitni nixborla l-sperma li pukja tal-IVF u ma rridix tisvintala. Tara kem tkun friska, taqbes minn ġolbot. Friski u ħajjin. Kamur nġibbu oħra. Pajto pejken. Miex ħamalli b'satas. Ma tafux l-lum it-tfal kolla ta' Facebook jikdbu fuq l-eta taħħom. Biex taxxa għandhom il-ġenituri u xuxun tamati. U biex taxxa għandhom il-ġenituri u xuxun tamati. Finis li diġarta. Mela mill-li pjaċir ċojs għal-bżonniet tijak, ġibli 7 nonna pju, 6 kaxxir jomare. Ċojs ġibjak li kibindek fakarni fl-loki mill-li ħarħa. Niskwart cheddar, niskwart... Hello, Joyce? Joyce? Ja, wiċ ta' moza dem ta' għal-linja meta nkun maħħa. Għajja tibda tkallas il-kont tal-mobile. Meta jien insir l-Imperatur ta' Malta, l-ewwel ma nagħmelu li niggassja lil Max, lil JD u lil Lox il-familja kollha tagħhom. Qed tifhem. Issa ma tarax li kieku se nħalli lil dawn iż-żewġ kansas tas-soċjetà Maltija jistupraw moħħ il-ċittadino. Forget it.
inżabbab. Sinjura Porta Ouija, il-kapillar li tibatlek din litra bittirni jinformak biex jissomm il-pot mill-knisja Warland fajt tiġri arwina fil-kuluturi ta' ġem kanta ħallini ta' Fredi Portelli waqt funeral. Ole, dal-kapillar netċib laħħom ta' minn fejt iġbom il-qassisin il-ġodda mis-setqa u ħallina kap. Kif qed nitripja għall-ostja Kukudrilli kbar, jufanti zar, kollox martu zar Il-lustra u il-kolonna, nefsu mux. Ejja law ħanajlek jen 69 flimkien Ejja law ħanajlek jen 69 flimkien Tajbi, wis. Tajba. Daw ħarġu vera heavy, Vera heavy. Jina sepp għatma sar, tipo possession tajb, l-effects tajbin, għeja. Inti li tifem. Mark sejja. 10 out of 10. Le, in general, mux xabxi Mark salik, vera, in general. In general bħala Ma kienx hemm konfju, ma kienx hemm, ostja Malt. Tajbin, u daqsek. U daqsek, high five. Uħana ta' high five li kokor, Patrick. Tal-li għandek il-bajt. Tiġi għaw u tuħu sija pjaċir maħna, għax aħna ġaz dak li namlu għaw, nidu sija pjaċir. U minn ma jarraħiex, u minn ma jamminix, Dikku l-episodi għamela. Iwa. Ja, emotion. Dar qalbi huwa. Preaching, Vera, preach it. Mela x'namlu għax jena jgħid. Ħanejdu ċaw darba. Thank you very much tal Thank you, tatmana, Lilko. Patrick. Is there anything that you'd like to say to the people? I don't know, plug your website, whatever it is. Xej minn dak kifetlek imma nirringrazzjakom statej buzz ġiex programmi tal-ġen. U jekk hemm ċans nerġgħu nagħmluhom żgur. Bladu, Definitely. nerġaw nġibu Patrick. There's a lot more to be said. Yes. Wejja, come on. Yes. And to joke about it. U għal il-frażi jekk hemm ċans. Fintek. Ħanaraw jekk ikun hemm Jekk hemm ċans. In ġenerali ġifieri, ta' mhux ġast it-tixjir. jekk kienx l-aħħar tislima. Għax, jekk vera jeżisti Ġesu, jew magician, jew whatever, aħna vera fit trouble edin, ġifiri. Anyways, whatever. Għalli jomem. Ringrazzjaw li l-sponsors tana sotto zero joffredna l-goodies għal kull podcast, josibna kull darba. A2Z Electronics għal dawn it-tablets u tech, laptop, AC u kol kien fideħ. TheCaseFactory.com, cool custom phone cases, onlineintimates.com għal toys tal-adulti u 5pointsgrowing.com u kol 18 plus jek titkabbar xi pjanta differenti għandek il-Fire and Fork u kol wieħed mill-sponsors tagħna li kull nar ta' erba joffru all you can eat meat prezz ta' €50. Black Box Pro, l-audio u l-affarijiet kollha li qed taraw biex naslu għandkom kollox fideħ, il-upgrades li kellna dal-aħħar u The Barber Room raħal ġdid li juħsib jigrumjana. Nirringrazzjaw Adrian, very good guy, very amazing. Tajjeb ukoll li insemmu nfakrukom il-live show Gozo Teatru Astra Victoria on the 9th of November. It's gonna be banging. Dan teatru tal-opri post vera sabiħ. ħajkun mifquħ tista' ma tara xejn, ġifieri guys narawkom hemm, ħajkun basically il-programm on steroids tista' tajt. Thank you lil patruni li soltu jiġu ħdejna kull episode ilhom jagħtu sosten minn żmien u alla minn bdejna ilkom sena guys mara, thank you very much ta' kollox. Matthew referees tal jiġi kull darba jieħu ritratti, Matt Photography, ġifieri sibuh fuq Instagram sibuh kull imkien. Grazzi lil Spooner, grazzi lil PJ, għandna l-merch guys ukoll buytobacon.com, ħanu.buytobacon.com, però l-iktar, thank you lil mistident speċjali tagħna llum, lil Patrick Gaffiero!